Jew inbidlu jew immutu. Hekk iddikjarat l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola f'artiklu fuq it-Times. Metsola, oħra ulenija fil-fazzjoni ta' Simon Busuttil, inaqdet fl-appelli sabiex il-Kunsill l-ira jażlu li jmorru għall-elezzjoni għall-Kap Nazzjonalista, bilan li Adrian D'Elia ma jqbax fit-tmun. Roberta Metsola kienet waħda mit 19 deputat li sfiduċjat lil Adrian D'Elia fil-laqgħa tal-grupp parlamentari li saret fil-lejl ta' bejn it-3 7 ta' Lulju u l-4-8 ta' Lulju. Kemm il-darba l-membri tal-Kunsill Ġenerali jażlu triq għall-elezzjoni ta' kap, Metsola hija waħda mill-esponenti li qed tissemma li se tikkontesta għall-kap flok D'Elia. F'botti lejn Adrian D'Elia fit-Times, Metsola kitbet: "We need to get our house in order." Anki jekk Metsola hija parti minn dawk l-esponenti li qatt maċċettaw lil D'Elia bħala kap u pruvat tagħmel minn kollox sabiex ifixklu u jneħħu lil D'Elia, hija qalet li jrid jieqaf il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Mal-fazzjoni Busuttil fl-attakki lejn dawk favuri Adrian D'Elia ingħaqad Manuel D'Elia, eks impjegat fil-Ministeru ta' Austin Gatt, magħruf għal fjask fl-arriva. Fuq il-blok tiegħu, Manuel D'Elia qal li Edwin Vassallo u Carmi Fsud Bonnici huma fanatiċi tar-reliġjon sabiex jattakka ż-żewġ deputati li baqgħu leali lejn Adrian D'Elia. Min-naħa tiegħu Edwin Vassallo ħareġ wieġeb lil Manuel D'Elia u fakru fil-froġa li għamel fl-arriva. Manuel D'Elia tal-arriva kiteb blok li fija juri li jixtieq il-Partit Nazzjonalista ikun partit bla Alla u bla rispett lejn in-nies. Manuel D'Elia tal-arriva jixtieq partit ċellugi, partit marxista, partit ateju bla Alla. Ħassra li Manuel D'Elia u min jaqbel miegħu jixtiequ iwaslu l-Partit Nazzjonalista sagħu.